Bniedem kbir, ħabib u ħaddiem li dejjem ara iħobb Jos u qatt ma ġielet ma' ħadd. B'dal kliem il-kap tal-Oppożizzjoni u tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech sellem lil Karl Guder, il-kap tal-operat tal-medja tal-partit u ex-deputat parlamentari li miet it-tlieta li għaddew. Dr. Grech iddedika l-intervent tiegħu fuq l-istazzjonijiet tar-radju u televiżjoni tal-Partit Nazzjonalista l-ħadd filgħodu għal Karl Guder u qal li f'xogħlu dejjem poġġa l-bniedem l-ewwel. Iddeskriva l-mewt tal-arrieda ta' Karl Guder bħala telfa l kulħadd għal familtu, raba, ħaddiema u attivisti fil-Partit Nazzjonalista u mhux lanqas għal Dr. Grech għal dawk kollha li jafuh u jafu l-kwalitajiet sbieħ tiegħu. Dr. Grech qal li din is-sajjetta fil-Bnazzi ħallit vojt, iżda ħallit ukoll il-Partit Nazzjonalista u kull min jaħdem fih u miegħu determinat biex iżomm ħaj il-prinċipji li bihom Karl Guder wettaq dmiru. U qal li meta kelmu dwar il-kariga l-ġdida ta' Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista kien diġà beda bil-pjani biex ikompli jimbotta l-partit il-qudiem. Dr. Grech sellem il-kwalità unika li kellu Karl Guder bħala bniedem li anke jekk jurik li ma jaqbilx miegħek ma kien jirnexxielu jiġġieled ma' ħadd. Huwa sellem dawn il-kwalitajiet tajbin li qal għandhom jispiraw lil kull bniedem. Qal li l-Partit Nazzjonalista issa jrid isib is-saħħa biex ikompli jimxi l qudiem u kif jixed il-motto tal-festa tal-Indipendenza din is-sena il-qudiem, il-ħaddiema u l-attivisti jridu jgħixu dak li ħadem għalih Karl Guder biex il-partit u l-pajjiż jimxu l qudiem. Il-kap tal-Oppożizzjoni qal li l-Partit Nazzjonalista għandu obbligu li jkompli bil-ħidma li beda Karl Guder għal dawn il-festi tal-indipendenza biex titkompla l-ħidma lejn pajjiż aħjar. Dr. Grech qal li l-festi tal-indipendenza se jkunu t-tislima lejn il-ħidma li wettaq Karl Guder u ispirazzjoni biex il-Partit Nazzjonalista jkompli miex il-qudiem.